poiché suonerà la tromba e i morti risusciteranno incorruttibili e noi saremo trasformati. Perciò noi cantiamo, la morte è sconfitta dalla vittoria, alleluia. O morte, dov'è la tua vittoria? Alleluia, alleluia. O morte, dov'è il tuo pungilione? Alleluia. Il pungilione della morte è il peccato, e la forza del peccato è la legge. Ma noi l'abbiamo vinto in Gesù Cristo risuscitato, perciò noi cantiamo. La morte è sconfitta dalla vittoria, alleluia, alleluia. O morte, dov'è la tua vittoria? Alleluia, alleluia. O morte, dov'è il tuo pungilione? Alleluia, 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 alleluia. Io vi ricordo, fratelli, il Vangelo che io vi ho annunziato, quel stesso che io ho ricevuto, che Cristo morì per i peccati, e ha risuscitato, è apparso prima a Pietro, poi ai 12 e poi a più di 500 fratelli in una volta, ed infine è apparso a me. Perciò noi cantiamo, la morte è sconfitta dalla vittoria, alleluia, alleluia. O morte, dov'è la tua vittoria? Alleluia, alleluia. O morte, dov'è il tuo pungilione? Alleluia, alleluia, alleluia.
lejt it-tajjeb lil kulħadd. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, amen. Nitolbu. Missier Qaddis int li llum għajjimt lil-ibnek il-għażiż mill-mewt. Permezz tal-mewt tiegħu ridt kissirt l-irbit tal-mewt tagħna l-koll. Għatina dak l-Ispiritu Qaddis li unefaħ fuqna minn fuq is-salib biex jimlina bit-tama, bil-fiduċja, bl-ottimizmu, li tatina t-tifkira l-aħbar it-tajba tal-ħajja ta' dejjem li hemm tistennina. Missier Qaddis, nitolbuk mod partikolari f'dan iż-żmien ta' tensjoni, ta' diffikultà, ta' biża' ftit jew ħafna. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek ta' qawwa, ta' għena, ta' sliem, ta' tama, ta' sikurezza. Għatina li nafdaw fik. Int li tħobbna tant li jinżilt sa fil-qiegħ tal-mewt biex tifdilila u tifdililna fil-mewt tagħna. Inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kien l-ewwel jum tal-ġimgħa filgħodu kmieni, kif kien għadu dlam. U Marija ta' Magdala ġiet ħdejn il-qabar u rat il-blata mneħħija mill-qabar. Għalhekk telqet tiġri għand xmum Pietru u għand id-dixxiplu ieħor li kien iħobb Ġesu. U qaltilhom qalgħu lil mulej mill-qabar u ma nafux fejn qegħduh. Pietru u d-dixxiplu ieħor ħarġu u ġew ħdejn il-qabar. It-tnejn ġrew flimkien, imma d-dixxiplu ieħor ħaffef aktar minn Pietru u laħaq qablu ħdejn il-qabar. Dbaxxa u ra l-faxex tal-għażel imqiegħda hemm, iżda ma daħalx. Imbagħad wasal warajh xmum Pietru, daħal fil-qabar u ra l-faxex tal-għażel imqiegħda hemm. U l-maktur li kien madwar rasu, dan ma kienx mal-faxex imma mitwi u mqiegħed f'post għalih. Imbagħad id-dixxiplu ieħor li kien wasal l-ewwel ħdejn il-qabar daħal u wkoll ra u emmen. Sa dakinhar kienu għadhom ma femux l-Iskrittura li tgħid li kellu jqum mill-imwiet. Imbagħad id-dixxipli reġgħu lura lejn darhom. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Tajjeb, mela bil-għajnuna Alla wara l-mixja tagħna tar-Randan Imqaddes wasalna biex niċċelebraw il-festa kbira, il-festa solenni, il-festa tal-Għid il-Kbir, il-qawmien ta' Ġesu mill-mewt. U miegħu inqumu aħna intu jien kull wieħed u kull waħda minna. Imma llejla nixtieq hekk li ngħinu lil xulxejn inqumu mhux biss meta jasal il-mument tal-mewt u nemmnu li aħna nibqgħu ħajjin jew illi wara li mmutu l-koll ser nerġgħu nqumu mill-ġdid għal ħajja ta' dejjem maqudin frabta sħiħa ma' Alla. Mhux dik, mhux biżżejjed dik għalina. Hekk naħseb li llejla għandna bżonn li diġà nibdew induqu f'dan il-mument li qegħdin ngħixu fil-ħajja tagħna, f'dan il-mument fejn nistennew aħbarijiet u ma tantx huma aħbarijiet sbieħ, f'dan il-mument fejn iridu nqogħdu ħafna attenti, kważi kulħadd qiegħed isir konxju ħafna iktar minnu nnifsu, ħafna iktar mill-oħrajn, mill-periklu li jista' jsib madwaru kontinwament. Proprju f'dan il-mument il-mulej jixtieq jagħtina aħbar tajba, aħjar ta' ħajja sabiħa, aħbar ta' ħajja ġdida. U allura ejjew nirringrazzjawh lill-mulej. L-ewwel qabel kollox ta' din l-esperjenza li qed jgħaddina minnha, l-esperjenza tal-qawmien mill-mewt proprju f'sitwazzjoni f'kuntest ta' biża' ta' tensjoni, f'kuntest fejn il-biża' mill-mart u l-biża' mill-mewt hekk huma iktar qawwija minn żminijiet oħra. Hekk almenu ngħid forsi hawn minn minnkom jiftakar il-gwerra lura forsi dak kien żmien iktar jibes, iktar diffiċli għalkemm ħafna drabi jiġri li jibes ninsewh u li jibes ikun dejjem dak li ngħixu fil-mument, dak li ngħixu preżentement. Kien nixtieq nibda bi provokazzjoni, nixtieq nibda propju isub challenge, waqt li nirrifletti u mhux waħdi, ġifieri ħafna ħassieba u ħafna nies li jippruvaw
u xek jirriflettu ftit fuq il-fidi fil-qawmin mill-imwiet u fl-istess waqt fuq is-sitwazzjoni li ngħixu fuq il-limiti tal-bniedem, fuq id-djufija, id-tbatija, fuq il-mewt. Hekk naħseb li jitilgħu ħafna mistoqsijiet, jiġu ħafna mistoqsijiet f'moħħna. Hekk jiena nixtieq naqsam magħkom riflessjoni li mhix tiegħi li qrajta, però hekk li nagħmilha tiegħi, hekk inħossha wkoll tiegħi. U din riflessjoni hija din. Immaġinaw kieku wara l-mewt tagħna m'hemm xejn. Immaġinaw li kieku il-ħajja tagħna tibda mat-twelid u tispiċċa mal-mewt. U wara l-mewt, wara dak li għalina apparentement ikun verament spiċċa kollox. Immaġinaw immaġinaw bħala vera din il-ħaġa. Interessanti għax jekk din hija vera, allura il-ħajja tagħna kollha kemm hi, il-ħajja tagħna kollha kemm hi mhix xajr offiża kbira lill-intelligenza tal-bniedem. Offiża kbira lill-bniedem stess. Interessanti għax kieku m'hemmx il-fidi fil-qawmin mill-imwiet, kieku il-bniedem l-intelligenza tiegħu, l-emozzjonijiet tiegħu, dak li jħoss, dak li jaħseb il-kapaċitajiet tiegħu mhumiex għajr stonatura kbira. Stonatura kbira li ħolqot in-natura stess u xek. Ġifieri fejn aħna nafu li n-natura għandha bilanċ, għandha ekwilibrju, fejn aħna nafu li n-natura sejra lejn x'imkien. Anki x-xjenzjati jgħidulna li n-natura għandha skop, anzi kull oġġett, kull ħaġa fin-naturi marbuta waħda mal-oħra. U jekk tieqaf waħda jieqaf kollox. Immaġinaw hekk dan li qiegħed jiġri bħalissa id-diskors tal-virus. Ħaġa marbuta mal-oħra, bniedem marbut mal-ieħor. Hekk ħadd mu jperpera lih waħdu. U allura f'dan il-kuntest jew allura irridu naċċettaw li l-ħajja mhix għajr din il-farsa sħiħa, din il-kummedja sħiħa, u xek, b'kull moment tagħha. Kummedja sħiħa li imbagħad tasal biex tispiċċa fit-traġedja, biex jispiċċa kollox. Jew inkella din il-ħajja rigal kbir, din il-ħajja hija don, din il-ħajja hija biċċa minn Alla, parti minn Alla, hija qatra mill-oċean il-kbir li huwa Alla, u din il-ħajja tibqa' kollha kemm hi għal dejjem u l-koll flimkien dawn il-qtar li jinġorru aħna permezz tal-persuna tagħna, il-qtar tal-ħajja li aħna fl-aħħar jingħaqdu flimkien u jinġabru mill-ġdid dal-oċean li huwa l-ħajja ta' veru li huwa Alla, illi mhux biss huwa s-somma u l-ġabra ta' dawn il-qtar li aħna imma huwa trasformazzjoni u l-bidla illi bil-mod il-mod imbagħad Alla jagħmel fl-istorja tal-ħajja tagħna u anki fil-mument tal-mewt li hu parti minn din l-istorja. Il-mument tal-mewt mhux it-tmiem tal-istorja, imma huwa parti minn din l-istorja. Kemm jisbaħ, kemm tkun isbaħ, kemm tkun iktar ta' veru, kemm tkun iktar taqbel mad-dinjità tal-bniedem, kemm tkun iktar taqbel ma' dak li jħossu jixtieq il-bniedem. Meta aħna nemmnu tassew l-aħbar it-tajba li jagħtina Ġesu. Fl-aħħar mill-aħħar ippruvaw irriflettu ftit. Il-kol kemm aħna għandna ftit biża' u xek jew ħafna biża' u ftit tensjoni jew ħafna tensjoni mill-mart u mill-mewt. Dan x'jgħidlek lilek, x'jgħidlek? X'jgħidlek? Jgħidlek li l-mewt u l-mart ma jagħmilx parti mir-raġuni tiegħek, mill-moħħ tiegħek, mill-emozzjonijiet tiegħek. U din l-esperjenza tal-biża' mill-mart u mill-mewt mhix tagħna biss li nemmnu, imma forsi iktar ta' dawk li ma m'għandhomx l-ebda ħiel, l-ebda idea, l-ebda verità, l-ebda konvinzjoni. Allura fil-bniedem stess, ġo fik stess, ġo fija stess, hemm immarkat dan il-bżonn, din ix-xewqa tal-qawmin mill-imwiet. Allura ejjew nimxu ma' din ix-xewqa. Ejjew inħalluh lil Alla jdawwalna b'din it-tama, b'din il-fiduċja. Għax jekk aħna għandna perspettiva eterna tal-ħajja tagħna, jiġifieri jekk aħna konvinti li l-ħajja tagħna ma tispiċċax hawn imma tibqa' mixja, tibqa' sejra, allura l-ħajja tagħna fuq din l-art issa hawnhekk ħatkun ħafna differenti milli kieku minn għalina li wara l-mewt hemm it-tmiem jispiċċa kollox, mal-mewt jispiċċa kollox. Jekk għalija mal-mewt jispiċċa kollox, allura rrid noqgħod ħafna attent għax dak li nista' naħkem, nipprova naħkmu ma jimportanejx jekk se naffeċ il dak jew lil dik, imma dak li nipprova nieħu naħkem nieħdu issa għax għada jiena spiċċut, jiena għada daqshekk se nintemm.
Waqt illi bil-maqluq ara l-ħajja kemm tinbidel, il-perspettiva tal-ħajja kemm tinbidel. U interessanti għax jekk jiena li għal-ħajja tispiċċaw allura hawnhekk u xek naħkem nipprova minn għalija ngħix nipprova nkun is-sinjur tas-sitwazzjoni, nipprova jkollha ħafna flus, nipprova nara kif nisraq u nieħu u nitla' minn fuq dar dak u minn fuq dar l-ieħor għax hekk jiġrilna mbagħad, mhux hekk. Però mbagħad immaġinaw x'jiġri fl-aħħar. Meta int tara tosserva li kollox qiegħed jitir minn idejk. Meta jien tosserva li dak li minna li tkun ksibt, jispiċċa kollox. Anki jekk f'moħħok għandek li x'darba tispiċċa, jekk int konvint li wara l-mewt m'hemm xejn, però toġbok u xekk, toġbok il-proprjetà, joġbok il-flus, joġbok li jkollok u tispiċċa fl-aħħar qar, ħafna qar milli kieku kont fqiru ma kellek xejn. Għaliex? Għax issa dak li ħdimt għalih, dak li stinkajt għalih, jew dak li ħadd bit-tajjeb jew bil-ħażin, bis-sewwa jew bl-inganni bidnewwa, dak issa tliftu. U tispiċċa mhux erwien, mhux eri, imma mneżza anki mill-istess identità u dinjità tiegħek bħala bniedem. Immaġinaw il-bniedem li għandu il-perspettiva tal-ħajja ta' dejjem. Dak li jemmen li wara din il-ħajja hemm ħajja oħra. U din il-ħajja nistgħu nibdew ngħixuha, din il-ħajja l-oħra nistgħu nibdew ngħixuha mill-lum daqskemm inħadmu l-imħabba ma' xulxin. Daqskemm inħadmu rispett, daqskemm inħadmu l-qadi. Diġà qed ngħixuha il-ħajja ta' imqajmin, il-ħajja ta' irxu xtati. Ippruvaw riflettu allura x'bidla x'differenza mhux hekk bejn iż-żewġ stili ta' ħajja. Wieħed jgħix indannat, id-disprat jiġri u l-ieħor jipprova jaqsam mhux hekk. U kif edna kif edna fil-katekezi li għamilna f'ħamis ix-xirka meta rajna lil Ġesu eri imma bil-perizzoma, eri imma bil-fardal. Ġesu allura huwa xbija tagħna l-insara li aħna erja ma tantx għandna kapaċitajiet, ma tantx għandna kwalitajiet, imma dak li għandna nippruvaw naqsmuh għalhekk bil-fardal. X'differenza tagħmel? X'differenza tagħmel? Ma jfissirx ma taħdimx, ma tistinkax, ma jfissirx li ma taħsibx, iwa. Imma bil-ħsieb tal-ħajja ta' dejjem, x'differenza kbira tagħmel. Altru tgħix fl-imħabba tixxerja taqsam mal-oħrajn u altru tgħix indannat f'kompetizzjoni. Se jkollok l-iktar popolarità, se jkollok l-iktar ġid, se jkollok l-iktar dominju fuq hekk u fuq dik u fuq dak u fuq l-oħra, immaġinaw x'differenza. Anki jekk ma neqfux nirriflettu, aħna qbadna mingħajr ma nindunaw, mingħajr ma nafu wieħed minn dawn l-istili ta' ħajja. Issa jekk jiena l-ħajja tiegħi u xekk niġri l-ħin kollu sejjer u nitħabad u nistinka, u probabbli qed naħseb illi mal-mewt allura jispiċċa kollox, imma jekk jien qiegħed nistinka, qiegħed nitħabad mela le, qiegħed niġri mela le, imma biex inħobb, biex naqdi, biex inkun ta' servizz, biex naqsam biex nixxerja, allura l-ħajja tiegħi mogħtija li qiegħed nagħti hija l-ħajja miksuba, il-ħajja ta' dejjem. Vanġelu, meta inti tagħti ħajtek, inti tkun qiegħed tiksiba għal ħajja ta' dejjem. Meta inti tibża li xi ħadd jieħudilek, int se titlifa. Il-Vanġelu. Mela wara li għamilna qisu din l-introduzzjoni, forsi ftit twila, ejja nidħlu ftit fil-Vanġelu tal-lum u nippruvaw nifhmu ftit dak li qiegħed jiġri. Mela l-ewwel qabel kollox naħseb ta' min jiftakar li għandna 3 personaġġi. Għandna lil Marija ta' Magdala, għandna lil-dixxiplu li kien iħobb Ġesu, id-dixxiplu l-maħbub, li ma nafux minnu, aħna nidentifikaw ħafna ma' Ġwanni, sa ngħidilkom għaliex fl-aħħar tal-Vanġelu nidentifikaw ma' Ġwanni, u għandna lil Pietru jew lil xmum Pietru, daqqa insibuh imsemmi bħala Pietru fil-Vanġelu tal-lum u daqqa xmum Pietru. Però għandna protagonista ieħor minn barra dawn it-3 personaġġi. Il-protagonista ieħor huwa il-qabar illi l-blata ma fuq, il-blata nneħħija mill-qabar. Tant illi fil-Vanġelu tal-lum, il-Vanġelu li qrajna, il-qabar jissemma 7 darbiet u m'hemmx għalfejn noqgħod nirrepeti x'jiġifieri n-numru 7 u xek, il-qabar. Il-numru 7 għaliex ħafna drabi aħna l-qabar qiegħed f'moħħna u jekk mhux fil-konxju tagħna, ħafna drabi jkun fl-inkonxju tagħna. Jew bħala il-ġebla li tagħlaq it-triq, jew bħala l-blata imneħħija li tiftilna it-triq il-kbira, it-triq il-vera, il-ħajja ta' dejjem. Mela ħanaraw ftit dawn it-3 personaġġi, Marija ta' Magdala, għandna lil-dixxiplu il-maħbub
minn Ġesu u għandna lil Pietru. Ħanaraw ftit dawn it-tlieta x'relazzjoni għandhom mal-qabar għax il-Vanġelu l-iktar talima importanti tiegħu hi propju ir-reazzjoni ta' dawn it-tlieta mal-esperjenza tal-qabar vojt. U se nindunaw li tista' tkun ukoll l-esperjenza ta' waħda minnhom jew ta' wieħed minnhom tista' tkun l-esperjenza tiegħek jew tiegħi. U nixtieq li sal-aħħar tal-Vanġelu nkunu wedna kull wieħed u kull waħda minn nara jiena nixbaħ iktar lil Marja ta' Magdala, jiena nixbaħ iktar lid-dixxipoli li kienu ħobb Ġesu, jiena nixbaħ iktar lil Pietru, lil Xmon Pietru. Ok. Mela, ħanibdew mill-ewwel protagonista li huwa il-qabar. Għaliex se nibdew mill-qabar? Għax San Ġwan jippreżentalna tip ta' qabar differenti minn dak li nistgħu nimmaġinaw. L-ewwel qabel kollox il-qabar kien simili minn ġewwa għal dan ir-ritratt. Dan huwa ritratt ta' qabar li għadu jeżisti, wieħed mill-ftit baqa' 4 oqbra jeżistu matul fl-art imqazza kollha, hemm wieħed il-Galilija u 3 fil-qrib ta' Ġerusalem li huma proprju simili bħal danek, aktarx li dan it-tip ta' qabar kien il-qabar ta' Ġesu, almenu l-parti ta' ġewwa. Għaliex se nitkellmu mill-qabar l-ewwel? Għaliex irridu niftakru li meta San Ġwan fil-Vanġelu jiddeskrivi kif Nikodemu u Giuseppe minn Arimatea difnu lil Ġesu u San Ġwan jgħidilna li l-qabar kien ġdejt u kien ta' Nikodemu. U jgħidilna wkoll li skużawni kien ta' Giuseppe minn Arimatea. L-qabar kien ġdejt u kien ta' Giuseppe minn Arimatea. U jgħidilna wkoll San Ġwan li Nikodemu ġab miegħu 100 libra ta' nart u sabbara. X'kienu dawn il-fwejjaħ? Interessanti ħafna din id-deskrizzjoni, għax San Ġwan irid jurina li fl-aħħar mill-aħħar dan il-qabar ma kienx qabar fejn jidfnu l-mejtejn imma kien il-kamra tas-sodda tal-arajjes ġodda. Tgħidu li dan kif tafu minn żewġ affarijiet. Importanti li nsemmuha dejn għaliex aħna rridu nifhmu li Pietru, Ġwanni jew id-dixxiplu l-maħbub u Marija ta' Magdala daħlu f'dan il-qabar li mhux għajr il-kamra tas-sodda tal-arajjes ġodda. Dan nafuh propju minn dawn id-dettalji li għadna kif semmejna. L-ewwel qabel kollox, meta San Ġwan jgħidilna li Nikodemu ġab 100 libra ta' fwejjaħ, 100 libra madwar 45 kilo, immaġinaw. Issa dawn il-45 kilo ma kienux fwejjaħ ungwenti jew xi likwid jew jiġifieri xi ħaġa tqila. Le, imma kien weraq niexef. Immaġinaw 45 kilo ta' weraq niexef. Immaġinaw jiġifieri xi kwantità enormi u kif ġarru dan jiġifieri dana xkejjer u xkejjer u xek 45 kilo ta' weraq niexef. Però li rridu nifhmu aħna meta San Ġwan qiegħed jiddeskrivi b'dan il-mod il-qabar ta' Ġesu, rridu nifhmu aħna illi kien il-mod ta' kif iżejnu ifewħu il-kamra tas-sodda tal-arajjes ġodda. U tgħidu li malfejn San Ġwan qiegħed jikkonsidra qiegħed iqis il-qabar bħala l-kamra tal-arajjes ġodda. Minu l-arus? Tgħidu li l-arus nafu minnu Ġesu, imma l-arusa fejn hi? L-arusa hija l-umanità, l-arusa kważi hija l-mewt tal-bniedem. L-arusa hija kull wieħed u kull waħda minnha. U San Ġwan qiegħed jgħidilna b'mod figurattiv, b'mod simboliku ħafna, imma b'mod sabiħ ħafna, kemm sabiħa jekk nifhmuha, qed jgħidilna li meta Ġesu mhux bismiet, imma ġie mitfun pratikament f'dak il-mument tad-difna iżżewweġ it-trapp tal-umanità tal-bniedem. L-Ispirtu ta' Alla, Ġesu li huwa l-inkarnazzjoni ta' Alla, jisir ħaġa waħda, jiżżewweġ, jintrabat, jingħaqad, isir ħaġa waħda mat-trapp tal-umanità tal-bniedem. U meta l-Ispirtu ta' Alla jingħaqad mal-umanità tal-bniedem, ir-riżultat x'ikun? Ir-riżultat ikun il-ħajja. U allura irridu niftakru li Marija ta' Magdala, id-dixxiplu li kien iħobb Ġesu u Pietru, resqu imxew marru lejn dan it-tip ta' qabar. U aħna wkoll imsejħin il-lejla
biex nagħmlu l-istess esperjenza magħhom u nimxu lejn dan it-tip ta' qabar. Mela, kien l-ewwel jum tal-ġimgħa filgħodu kmieni, kif kien għadu dlam, nieqfu hawnhekk. Ara kemm sabiħa. San Ġwan qed jgħidilna kien l-ewwel jum tal-ġimgħa jew l-ewwel fost is-sibtijiet. Hemm żewġ modi kif tista' jittraduċija din il-frażi bil-Grieg. Jew l-ewwel jum tal-ġimgħa ma ninsewx illi is-sibt mhux hekk. Is-sibt li ġara kien li l-ġimgħa flaxija jibda s-sibt għall-Lut. Għall-Lut is-sibt jibda b'wieħed ieħor manżul ix-xemx tal-ġimgħa filgħaxija. Allura x'ġara? Il-ġimgħa filgħaxija kulħadd inġabar wara li difnu lil Ġesu, kulħadd inġabar lejn daru biex jagħmlu il-preparazzjoni, jagħmlu l-ikla tal-lejt. Għax is-sibt mhux hekk hija kien ħabat lejt. U s-sibt filgħaxija anki jekk meta ma jkunx lejt, is-sibt il-Lut jagħmlu l-ikla tas-sibt filgħaxija, l-ikla tax-xabat, l-ikla tal-mistrieħ. X'ġara? Is-sibt filgħaxija jibda il-ħadd, jibda l-ewwel jum tal-ġimgħa. U fl-ewwel jum tal-ġimgħa però għax is-sibt filgħaxija jibda fis-sitta u jispiċċa b'wieħed ieħor mat-tlieta l-erba' ta' nofsinhar imbagħad tal-ħadd, fl-ewwel jum tal-ġimgħa allura il-ħadd filgħodu kmieni, mela filgħodu kmieni San Ġwan irid jgħidilna li kien beda jbexbex. Imma kien għadu dlam. Issa, kien beda jbexbex filgħodu kmieni jew kien għadu dlam. Tgħiduli x'irid jgħid biha San Ġwan? San Ġwan irid jgħidilna li għalkemm kien filgħodu kmieni, li għalkemm kien qiegħed jisbaħ, li għalkemm Ġesu kien qam mill-imwiet, però kien għadu dlam fil-qalb ta' Marija ta' Magdala, fil-qalb ta' disċiplu li kien iħobb Ġesu, fil-qalb ta' Pietru, fil-qalb tagħna. Mela Ġesu qam imma għadu dlam. Però dan kien l-ewwel jum tal-ġimgħa. Jew l-ewwel fost is-sibtijiet. L-ewwel jum tal-ġimgħa ifakkarna fil-jum li fih Alla ħalaq id-dawl. Ma ninsewx li Allowt il-ġimgħa, is-seba' ijiem, mill-ewwel imorru b'moħħhom għall-esperjenza tal-ktib tal-Ġenesi l-ħolqien. Fl-ewwel jum Alla joħloq id-dawl. Alla qal ħajkun id-dawl u id-dawl sar. Mela kważi Alla qiegħed jerġa' iġedded il-ħolqien permezz ta' dawl ġdid għalhekk filgħodu kmieni. L-ewwel jum tal-ġimgħa jinħol il-ġurnata li fija Alla joħloq id-dawl filgħodu kmieni. Imma wkoll San Ġwan jista' jkun li qed jifhem l-ewwel fost is-sibtijiet. Ma ninsewx it-tifsira tas-sibt, ix-xabat. Ix-xabat kien il-jum tal-mistrieħ. U x'kien ifisser il-jum tal-mistrieħ Allowt? It-tifkira li kien jagħmel parti mill-ħolqien. Anki l-interessanti dejna x'aħna naħsbu li Alla ħadem 6 ijiem. Imbagħad fis-7 jum strieħ għal mela ma nagħmel xejn iktar le. Fil-ktib tal-Ġenesi, il-fatt li Alla jistrieħ dik tagħmel parti mill-opra tal-ħolqien. Interessanti allura, il-fatt li aħna nistrieħu dik tagħmel parti mill-fatt li aħna ħolqien, li aħna ħlejja. Hemm bżonn li nistrieħu, hemm bżonn li bidem jistrieħ. Però ħalina minn dan għax mhux dan l-iskop tagħna llejla. L-iskop tagħna hu ieħor. L-ewwel fost is-sibtijiet, l-ikbar fost is-sibtijiet. Is-sibt huwa il-jum li fih Alla jistrieħ. Illi fih Alla jidħol fil-kuntentizza sħiħa, fil-realizzazzjoni sħiħa, fil-paċi sħiħa, flena bla tmiem. Aħna dejjem ngħidu li n-numru tal-bniedem huwa n-numru 6 tal-imperfezzjoni, jisu ma jistax ilħaq il-numru 7, jisu ma jistax isib il-mistrieħ il-paċi tiegħu. U dan in-numru 6 huwa dejjem inklinat biex jimxi lejn is-7. Ġifri l-bniedem dejjem ifittex il-jum tal-mistrieħ ma' Alla kontinwament. L-ewwel fost is-sibtijiet, l-ikbar fost is-sibtijiet, l-ikbar fost il-momenti il-ġranet tal-mistrieħ. Alla jilħaq ir-realizzazzjoni tal-opra tiegħu fil-qawmien ta' ibnu mill-mewt. L-ewwel fost is-sibtijiet, l-ikbar fost is-sibtijiet, l-aqwa fost is-sibtijiet, għalhekk il-jum tal-għid il-lowm huwa festa kbira, festa kbira. Li l-kol kemm aħna rridu niċċelebraw. Irridu niċċelebrawha fil-qalb tagħna, forsi fil-familji tagħna, forsi b'mod differenti, forsi mhux bħas-soltu, forsi billi niltaqgħu niklu flimkien imma xorta waħda f'qalbna. F'qalbna. U jekk hawn xi ħadd minna li għadu mdejjaq, li għadu nkwetat, li forsi l-moħħ tiegħu illum kien iktar fuq il-marda u l-problema u d-diffikultà, illejla rrid jagħmel sforz, irridu nagħmlu sforz, iċċelebraw. Irridu niċċelebraw il-qawmien ta' Ġesu mill-mewt. Irridu niċċelebraw għat-tama. Għax din it-tama ta' ħajja li ma tintemx taffettwa l-lowm, il-ġurnata tal-lowm, taffettwa l-lejla. Allura jekk jien ngħix
bid-depressjoni u bl-inkwiet u bin-negattività u bil-pessimizmu ta' mewt li talaq u tispiċċa kollox, jien qed nitlef il-ħin. Jien qed nitlef il-ħin. Rridu nħallu lil mulej idawwalna permezz ta' din il-ġrajja kbira tal-qawmin mill-mewt. U Marija ta' Magdala ġiet ħdejn il-qabar. U għandna l-ewwel attitudni, l-ewwel reazzjoni tal-ewwel persuna lejn il-qabar. Mela għandna lil Marija ta' Magdala li ġiet ħdejn il-qabar u interessanti il-verb, għax it-tlieta li huma jaraw. Kemm Marija ta' Magdala tara, kemm id-dixxiplu li kien iħobb Ġesu jara, kif ukoll Pietru jew xmum Pietru jara. Imma jaraw b'mod differenti, għandna 3 verbi bil-Grik differenti li juruna modi differenti fl-intensità, fil-profondità ta' kif wieħed jara u ta' x'inhu jara. U dawn rridu napplikawhom għalina, rridu naraw ftit aħna x'aħna naraw, aħna x'naraw meta nersqu lejn il-qabar vojt. U rat, il-verb li juża San Ġwan meta jitkellem Marija ta' Magdala huwa blepo. Blepo jiġifieri tara dak li qed tara bħalissa jien. Forsi bħalissa qed tara forsi l-iskrin fuq il-mobile jew qed tara l-iskrin fuq il-computer jew fuq laptop jew fuq tablet. Jew qed tara l-mejda jew qed tipprepara qed tara l-cooker jew qed tara l-friġġ qed tiftaħ il-friġġ biex iġib xi ħaġa jew qed tara dak li qed tara. Dak li qed tara. Blepo il-verb. Mela l-ewwel qabel kollox u xek. Ir-reazzjoni tiegħi ta' persuna quddiem din l-esperjenza tal-qabar vojt tista' tkun sempliċement li nara. U x'rat Marija? Il-blata mneħħija mill-qabar. Mela Marija rat xi ħaġa. Rat il-blata mneħħija mill-qabar u meta rat tat interpretazzjoni. U x'interpretazzjoni tat? Telqet tiġri għand xmum Pietru u għand id-dixxiplu ieħor li kien iħobb Ġesu u qaltilhom għalgħu lil-mulej mill-qabar. Tata interpretazzjoni. U din jaraw l-ewwel reazzjoni għall-qabar vojt. Kieku jkollok tmur int u tara l-qabar vojt. Naħseb li wħud minnkom jew ħafna minnkom marru. Aħna kellna x-xewqa illi jekk Alla jrid fawissu mmorru, però jekk ma tkunx is-sena tkun darb'oħra, issa naraw ftit kif se jiżvolġu ruhom l-affarijiet. Naraw ftit. Però kieku jkolli mmur jien ħdejn dan il-qabar vojt. U nara x'interpretazzjoni nagħti. U hawnhekk għandna il-persuna fil-persuna ta' Marija ta' Magdala, il-persuna li impulsiva, li spontanja, il-persuna li ma taħsibhomx. Bir-rispett kollu ta' jiġifieri ma jfissirx li għax Marija ta' Magdala hija mara n-nisa kollha huma hekk. Le. Maħniex ngħidu hekk assolutament. Imma din kienet ir-reazzjoni ta' Marija. Ħafna drabi anke aħna l-irġiel jew iktar aħna l-irġiel nagħmlu din il-ħaġa. Naqbżu, nibbajpassjaw ir-raġuni l-intelligenza. U nirraġunaw mill-ewwel, nippruvaw ninterpretaw mill-ewwel u x'hekk bl-esperjenza ta' qabel. Jekk mejjed li suppost mejjed u mhux qiegħed hemm, mela x'ġara? Aloħ. Ma setax dan qamu mar waħdu, aloħ. Allura interessanti illi il-blepo ta' Marija, dak li tara Marija, x'tagħmel tinterpretaħ bir-raġuni tas-soltu, bil-loġika ta' qabel, bil-loġika ta' qabel, bil-moħħ tagħha. Interessanti din ta' nixtieq li nifhmuha kemm nistgħu llejla għaliex għax din prattikament tikxef attitudni tal-ħajja. Jiġifieri min ngħidu isma' imma dak kif jarawhom hu l-affarijiet, imma dak rasu jibsa, imma dak ma tfehmux, imma dik m'għandikx ċans li tgħidilha x'tgħidilha mhux ħadd isemek, tgħidlu x'tgħidlu dak il-ħin jgħidlek iju imma mbagħad xorta mhux miskejn għax ikun bniedem ħażin jew għax ma jismax, imma minnu tant ikun jara, tant in-nuċċali tiegħu ikun din il-blepo, jiġifieri jien nara imbagħad ninterpreta skont l-esperjenza li s'issa kelli fil-ħajja. Daqshekk. U tiġix tgħidli jien, mhux se nafda fuq li tgħidli jien nafda fuq li għaddejt minnu jien. Biss, daqshekk biss. Interessanti dan l-approach għall-ħajja, għax dan l-approach ma jkunx biss lejn il-fidi, imma lejn ir-reazzjonijiet, lejn is-sitwazzjonijiet l-oħra kollha tal-ħajja. Il-mod kif nitkellem mar-raġel, il-mod kif nitkellem mal-mara, il-mod kif nitkellem mat-tfal, għid li trid iwa nisemek, imma jiġifieri nagħmel ta' biruħi qiegħed nisemek, imma imbagħad nagħmel dak li tgħidli moħħi. Tgħidli qalbi. Mhux b'kattiverja, le, imma għax m'għandix il-kapaċità ta' dik li ngħidula il-fiduċja ta' smigħ. Ġifieri li nirriskjaw ngħid imma forsi l-ieħor jew forsi l-oħra għandu raġun, għandha raġun.
Hawnhekk ħafna drabi meta tkun l-emozzjoni li taqbes, l-emozzjoni li titkellem, jiġifieri meta tidħol l-emozzjoni fl-esperjenza tal-ħajja f'reazzjoni tiegħi, reazzjoni pereżempju l-emozzjoni ta' biża', ta' paniku, m'għandikx ċans li tirraġuna, m'hemmx ċans. Ġifieri diffiċli imbagħad biex tfehma l-persuna, biex tipprova tirija, u din kienet ir-reazzjoni ta' Marija. U x'għamlet? Telqet tiġri, Marija telqet tiġri. Interessanti r-reazzjoni tagħha. Mela ma ħallitix passiva lil Marija, imma u din tkompli turina kemm kienet reazzjoni emotiva li telqet tiġri għand Xmun Pietru u għand id-disċiplu ieħor li kien iħobb Ġesu. U hawnhekk għandna dettalji importanti ta' min nippruvaw nifhmuhom. San Ġwan irid jurina, l-Evanġelista irid jurina li Xmun Pietru u d-disċiplu ieħor li kien iħobb Ġesu ma kinux ma' xulxejn. Għalhekk juża darbtejn għand Xmun Pietru u għand id-disċiplu ieħor li kien iħobb Ġesu. Għalfejn ma kinux ma' xulxejn. Ġesu kien qalilhom lid-disċipli u x'hekk. Meta todrob ir-raj, kwota profezija, u l-merħla tinxteret. Jiġi kulħadd jinxteret jiġri l-ewwel hemm meta todrob lir-raj. U hekk ġara lid-disċipli meta Ġesu miet kulħadd prattikament sfrattaw mara rasu. Lawnu lem. U anki jekk kienu flimkien, però kulħadd kien magħluq fil-ħsibijiet tiegħu, fil-preokkupazzjoni tiegħu, fl-ideat tiegħu. U Marija meta tiltaqa' magħhom, l-ewwel ma wieħed imbagħad mal-ieħor tgħidilhom qalgħu lil mulej mill-qabar. Interessanti għax fejn jekk tiftakru f'kapitlu 11 għamilna lezzjon dakinhar li riflettejna fuq Lażru. Jekk tiftakru f'kapitlu 11 u hekk Ġesu jgħidilhom neħħu l-blata. U jekk tiftakru konna fis-sirnija, neħħu l-blata mill-qalb tagħkom. Ippruvaw talqowx lill-mejjed fil-qabar. Ippruvaw emnu illi dak li huwa apparentement dak li jidher mejjed imma fil-fatt huwa ħaj. Issa din id-darba kważi hija qar minn ta' qabel, għax qalgħu lil mulej mejjed mill-qabar. Jiġifieri Marija l-esperjenza tal-qawmien tal-Lażru jew tal-ħajja ta' dejjem tal-Lażru warbitat tefeta fil-ġemp. Kif nagħmlu aħna u xek. Aħna diffiċli ħafna lina anki jekk nisimgħu aħbar tajba li ddawlilna l-ħajja tagħna u nidwiwa hekk u rrid nemmina u rrid ngħix skont din il-kelma li smajt, però wara ftit jerġa' jiġrilna bħalma ġrala Marija. Qalgħu lil mulej mill-qabar. Il-mulej mhux qiegħed hemm. Għaliex għax hi feċċitu mejjed u ma sabitux. U ma nafux fejn qegħduh. Interessanti hawnhekk anki l-plural tagħha. Marija kienet weħeda, imma mbagħad ma nafux fejn qegħduh qed titkellem fil-first person plural. Aħna ma nafux fejn qegħduh. Għaliex għax San Ġwan qiegħed jgħidilna li hawnhekk Marija qed titkellem f'isem ħafna minnha. Min jaf? Min jaf u irxox ta' xew le? Min jaf qam xew le? Il-qabar vojt imma min jaf? Min jaf? Dawn huma d-domandi tagħna. Interessanti għax dan il-Vanġelju jurina li aħna nistgħu naslu għat-twemmin tal-qawmin tal-Ġesu mill-mewt b'diversi toroq. Meta ngħaddu minn diversi toroq. Mhux bil-fors kulħadd irid jgħaddi mill-istess triq u mhux kulħadd jasal biex jemmen fil-qawmin mill-mewt fl-istess mument ma' xulxejn. Le. Fil-fatt aktar il-qudiem illum ħanissa nirriflettu fuqha nittamaw li jkollna ċans nirriflettu fuqha din il-ġimgħa Marija tiltaqa' miegħu b'mod personali u tagħmel esperjenza sponsali ta' erusija qawwija kbira mal-persuna ta' Ġesu. Imma mhux issa. Issa kienet reazzjoni nistgħu ngħidulha impulsiva, spontanja, bleppo, rat u kif rat interpretat skont l-esperjenzi tagħha. Nimxu ftit ieħor. Naħseb illi dawn iż-żewġ disċipli u xekk għandna xi ftit jew l-istorja tagħhom qudiemna. Ma ninsewx l-istorja tagħhom dak li għadhom kif għaddew minnu. Xmun Pietru u d-disċiplu ieħor li kien iħobb Ġesu. Fil-Vanġelu dan id-disċiplu ieħor li kien iħobb Ġesu nsibuh 7 darbiet. U ma nafux minnu.
Jista' jkun li huwa u naslu fl-aħħar biex nifhmu għaliex qed ngħid dan jista' jkun li huwa San Ġwan u hemm raġunijiet għalfejn identifikawh ma' San Ġwan propju minħabba l-Vanġelu li qegħdin nirriflettu fuq il-lejla. Però bħalma tafu dawn iż-żewġ dixxiepli u xekk għandna lil Xmum Pietru illi ftit qabel kien ħdejn Ġesu fl-aħħar ikla fil-Vanġelu ta' San Ġwan u ipprotesta meta Ġesu mar biex jaħsillu riġlejh. Jiġifieri qallu ma jkun qatt jien taħsilli riġlejja u Ġesu qallu jekk ma naħslekx ma tkunx tagħmel parti miegħi. Allura għandu diffikultà Xmum Pietru fejn tidħol l-imħabba, jekk tiftakru riflettejna fuqha bħamis ix-xirka. Jsiba bitqila biex iħalli li min iħobbu u mhux biss, allura jsiba bitqila biex iħobb tassew. Min isiba bitqila biex jaċċetta li jkun maħbub, daqshekk ieħor iħossha bitqila biex iħobb. Waqt li dan id-dixxieplu kważi qiegħed f'kuntrast jew flimkien ma' dixxieplu ieħor li kien iħobb Ġesu. Jinsibuh 7 darbiet fil-Vanġelu. Il-Vanġelu ta' San Ġwan jurina mod ċar li dan id-dixxieplu li kien iħobb Ġesu kien jasal dejjem ftit qabel Pietru. Dejjem ftit qabel Pietru. Dejjem naqra aħjar minn Pietru. L-ewwel nistgħu nsemmu ftit eżempji. L-ewwel eżempju li nixtieq insemmilkom hu jekk tiftakru fl-aħħar ikla fil-Vanġelu ta' San Ġwan, dan id-dixxieplu kien ħdejn Ġesu, anzi mitfuħ jidina l-Vanġelu fih dan Ġesu. Hija espressjoni qawwija ħafna, kważi mitfuħ fuq il-ġuf ta' Ġesu jieħu l-ħajja minn Ġesu. Din il-qawwa tal-espressjoni li semmi San Ġwan hemmhekk f'kapitlu 13. U dan id-dixxieplu li kien mitfuħ b'dan il-mod fuq Ġesu jiġi mqabbad minn Pietru jqabbad lilu biex jistaqsi lil Ġesu minnu dak li se jitradih. Allura hawnhekk għandna b'mod ċar illi dan id-dixxieplu il-maħbub ta' Ġesu u dejjem ftit qabel Pietru. Imbagħad għandna wkoll dejjem fil-Vanġelu ta' San Ġwan, kapitlu 17, fil-passjoni ta' Ġesu, għandna li d-dixxieplu l-maħbub illi jimxi jibqa' miexi wara Ġesu tant li jgħidilna l-Vanġelu kien mitħla tal-Palazz tal-Qasis il-Kbir jidħol fil-Palazz tal-Qasis u l-ieħor Pietru jidħol warajh. Jidħol warajh, jimxi warajh mill-bogħod jekk tiftakru riflettejna fuqha wkoll din il-ġimgħa, mhux fil-ġimgħa naħseb nhar it-tlieta nhar l-erba' meta riflettejna fuq il-figura ta' Pietru. Jimxi warajh mill-bogħod minn għandna l-ewwel id-dixxieplu Ġesu kien iħobb, imbagħad għandna l-Pietru jimxi warajh. U hawnhekk għandna l-istess. Pietru u d-dixxieplu l-ieħor ħarġu jgħidilna l-Vanġelu u ġew ħdejn il-qabar, mela huma wkoll waslu ħdejn il-qabar. It-tnejn ġrew flimkien imma d-dixxieplu ieħor ħaffef aktar minn Pietru u laħaq qablu ħdejn il-qabar. Imma x'irid tgħidilna bija dejn San Ġwan li qisu d-dixxieplu l-maħbub dejjem jasal ftit qabel, dejjem ikun ftit il-qudiem u Pietru jimxi warajh. Ara kemm hi sabiħa u kemm tista' tina dawl fil-ħajja tagħna ta' dixxiepli ta' Ġesu. Hija l-imħabba u xek, l-imħabba li tibbuttana. Hija l-imħabba, jekk m'hemmx imħabba, se nsibuha bitqila biex nimxu wara Ġesu. Jekk m'hemmx imħabba, jekk Alla ma jqalqarx fina permezz tal-Ispirtu tiegħu din l-imħabba lejn il-kelma tal-Alla u xek. Lejn is-sabiħ. Jekk dan is-sabiħ ta' Alla ma nħalluhx imistna għax din l-imħabba u xek. L-imħabba hi meta inti tħalli xi ħaġa minn barra minnek jekk tmislek il-qalb tiegħek, tmislek il-verità tiegħek, tmislek it-tjubija u tgħid il-laħwa, il-kemm ħaġa sabiħa, il-kemm u tibda tħobba. Tibda tħobba. Hija pratikament hija eżbuħija, Sant Wistin jgħidilna li hija eżbuħija li tattirana biex inħobbu. Il-bniedem iħobb dak li hu veru, dak li hu tajjeb, dak li hu qaddis. Jew f'sintesi il-bniedem iħobb dak li hu sabiħ, eżbuħija. Allura hawnhekk qed jgħidilna San Ġwan li dan id-dixxieplu dejjem huwa ftit qabel, żewġ passi qabel għax għandu l-imħabba, għax hemm l-imħabba. U Pietru u xek huwa dejjem pass lura għax forsi aktar milli juża l-imħabba juża r-raġuni ta' moħħu. Jirraġuna, irid il-provi, irid li jmisbidejh, irid li jara bajnejh Pietru. Waqt li Ġwanni huwa persuna li huwa mimlija bl-imħabba.
U x'jiġri, allura dan id-dixxiplu jħaffef iktar minn Pietru jilħaq qablu ħdejn il-qabar. Interessanti, jitbaxxa dan id-dixxiplu qed nitkellmu fuq id-dixxiplu l-maħbub u ra għandna l darbohra l-verb ra, però hawnhekk għandna l-istess kelma bil-Grek illi San Ġwan poġġa meta kien qed jitkellem Marija ta' Magdala, il-kelma blepo. Mela, tbaxxa u ra, blepo ra il-faxex. Mela l-ewwel il-bniedem jara u xek. Dak li jara, u xek, dak li jara bajnejh. Ra, però il-faxex tal-għażel imqiegħda hemm. U hawnhekk iridu nieqfu ftit biex nifhmu x'irid jgħidilna San Ġwan. Ra il-faxex jew aħjar mill-kelma faxex hija l-kelma lozor. Ra, traduzzjoni iktar litterali, hija lozor. Mhumiex il-faxex, ma jużax l-istess kelma biex jgħid il-faxex li bjom kien imdawwar imgeżwer l-azzru f'kapitlu 11, le, imma juża kelma oħra. Juża il-kelma lozor. Tal-għażel mifruxa hemm. Id-diskors tal-erusija, id-diskors tal-kamra tal-miżżewġin friski. Ra il-lozor mifruxa hemm. Imma l-Vanġeli dinna imma ma daħalx. U hawnhekk San Ġwan ilaqqana mal-imħabba, mal-awtentiċità ta' dan id-dixxiplu il-maħbub, ta' dan id-dixxiplu li kien ħobb Ġesu. Għaliex? Għax dan id-dixxiplu kien bħal Ġesu. Dan id-dixxiplu ma kienx ifittex li jkun l-ewwel wieħed, ma kienx ifittex li jkun quddiem net, dan id-dixxiplu kien ifittex li iħobb, jaqdi, japprezza, jirrispetta. Hekk ma ninsewx li l-aħħar li kien iltaqa' ma' Pietru dan id-dixxiplu kien fil-palazz tal-Qassis il-Kbir fejn Pietru ċaħat lil Ġesu għal 3 darbiet. Ma ninsewx ukoll li dan id-dixxiplu, l-dixxiplu l-maħbub spiċċa waħdu taħt is-salib. U Pietru, skont l-Evanġelisti, mar jibki, niedem minħabba il-weġa li kien għamel, id-dnub li kien għamel. Però dan id-dixxiplu l-maħbub jieqaf ma daħalx u jistenna li jidħol Pietru. Interessanti hawnhekk ukoll għax fejn qabel fil-paragrafi ta' qabel u fil-paragrafi ta' wara Pietru jissemma bismu sħiħ x'mun Pietru, hawnhekk propju Pietru jissemma bil-laqam tiegħu Pietru ġebla. Forsi biex tidher din ir-rasi jibsa, biex tidher din id-diffikultà ta' Pietru illi jemmen, din id-diffikultà ta' Pietru li jara kif bl-istess mod li mbagħad iktar tard se jara id-dixxiplu l-maħbub. Allura Pietru u d-dixxiplu ieħor ħarġu u ġew ħdejn il-qabar, it-tnejn ġrew flimkien, id-dixxiplu ieħor ħaffef aktar minn Pietru laħaq qablu ħdejn il-qabar, tbaxxa u ra il-faxex imma ma daħalx. Men għandna blepo hawnhekk ukoll, sempliċement il-verb tara dak li tara bajnejk, imma ma daħalx. X'jiġri? Wasal warajh x'mun Pietru issa, x'mun Pietru. Mena għandna l-isem issa x'mun Pietru, okej? Naraw il-qudiem għalfejn. Daħal fil-qabar u ra il-faxex tal-għażel imqiegħda hemm. Mena ra l-istess ħaġa li kien ra id-dixxiplu ieħor u ma daħalx. Jekk tinnotaw il-vers ta' qabel tal-aħħar ra il-faxex tal-għażel imqiegħda hemm. U Pietru l-istess. Wasal warajh, daħal fil-qabar u ra il-faxex tal-għażel imqiegħda hemm. Imma ra xi ħaġa oħra. U l-maktur li kien madwar rasu. Il-verb li San Ġwan juża ma' Pietru biex jgħid Pietru ra huwa differenti minn blepo. Il-verb huwa teoreo, teoreo, u dan ifisser mhux biss tara, imma tara u tirrifletti, imma tara u taħseb, imma tara u tarbel b'moħħok, imma tara u tipprova tifhem. Il-verb teoreo, aħna nafu għandna l-kelma teorija, u xek, teorija hija u xek idija u xek li toqrob lejn il-verità. Ma nafux xek kiex vera mbagħad tiġi pruvata it-teorija u xek. U daqqa tiġi verifikata, oħra tiġi xi ftit imbagħad din it-teorija modifikata, imbidla, ipperfezzjonata. Il-verb teoreo, allura dan Pietru meta wasal il-mod ta' kif kien qiegħed jara differenti minn tal-Madalena. Għaliex? Għax Pietru mhux biss ra, imma ra u jipprova jifhem, ra u jipprova jirrifletti, ra u jipprova jaħseb.
Ra u prova jiftakar, ra u prova jirraġuna b'moħħu. Imma xi fisser dan għaliex, x'inhu? U x'ra Pietru? Ra dak li kien raġwanni, imma ra xi ħaġa oħra wkoll. Mela ra il-logħżor imqiegħda hemm, mifruxa hemm. Jiġifieri ra il-fatt li Ġesu kien iżżewweġ permezz tad-difna tiegħu l-umanità, in-natura umana tal-bniedem. U ra wkoll il-maktur li kien madwar rasu. Imma dan ma kienx qiegħed mal-faxex, ma kienx qiegħed mal-logħżor, imma mitwi u mqiegħed f'post għalih. Mela, interessanti għaliex jekk nirriflettu ftit, ma rridux biss intelligenza biex nindunaw li jekk il-logħżor kienu qiegħda hemm mifruxa u xejn. U l-maktur ta' madwar rasu kien qiegħed mitwi f'post għalih, allura din ma kienx serqa. Din ma kienx serqa. Dan li twassalna lih San Ġwan permezz ta' dak li ra u rrifletta Pietru, x'mun Pietru, teoreo. Allura din ma kienx serqa. U San Pietru beda jaħseb, beda jirrifletti. Interessanti ħafna għaliex ħanippruvaw nifhmu ftit kif kienu ikeffnu almenu normalment il-lut. Mela l-ewwel qabel kollox kien ikollhom qisu li żgħar madwar twil madwar 4 metri. Illi kienu pratikament qisu jalqu fih il-ġisem ta' Ġesu għat-tul. Jalquh ma' rasu għat-tul, imbagħad x'kienu jagħmlu? Imbagħad kienu prattikament jorbtu il-ġisem ta' Ġesu itawruh bitlet rabtiet. Rabta mal-onq tal-mejjet, rabta mal-qatt u rabta mas-saqajn. Biex dan il-liżar ma jitħarrikx. Imma mbagħad fuq ir-ras kienu jpoġġu wkoll il-maktur. U dan il-maktur kien iservi għal diversi raġunijiet. Fosthom kien iservi wkoll biex iżomm ir-ras flimkien, biex iżomm l-ħejt marbut mal-bqija tar-ras. Ma jkunx hemm il-fom ma jibqax miftuħ. Allura, meta San Ġwan jgħidilna, jiddeskrivi fil-Vanġelu, illi dawn il-logħżor kienu mifruxa hemm, u il-maktur kien madwar, il-maktur ta' madwar rasu kien mitwi f'post għalih, qiegħed jgħidilna xi ħaġa tal-għaġib. Qiegħed jgħidilna? Qiegħed jgħidilna li dan il-ġisem ħareġ sfila ruħu minn dawn il-logħżor marbuta, sfila ruħu b'mod misterjuż. Palli kieku il-logħżor baqgħu bl-istess forma illi kellhom meta kien hemm il-ġisem fihom, imma l-ġisem issa ma kienx għadu hemm. Sfila ruħu dan il-ġisem b'mod misterjuż, mod li ma nafux kif. U l-maktur ta' madwar rasu mitwi u mqiegħed fil-post għalih. In-traduzzjoni jekk aħna nirriflettu ftit fuq din il-kelma l-post għalih, ma ninsewx li l-Lowt meta kienu jużaw il-kelma il-post kienu jirreferu għat-Tempju ta' Ġerusalem. Il-post. Bħal meta jien ngħidu semmur il-pjazza. Ma noqgħodx ngħid il-pjazza ta' Sannat, jew il-pjazza tal-Munxar, jew il-pjazza semmur sal-pjazza. Għax il-pjazza għalik tfisser u għal dawk ta' madwarek tfisser. Ekku kollha l-Lowt. Il-post kien ifisser it-Tempju ta' Ġerusalem. Il-kelma post, il-post kien ifisser it-Tempju. U allura meta San Ġwan jgħidilna illi Pietru, x'mun Pietru meta daħal, ra dawn il-faxex dak il-mod kif kienu, dawn il-logħżor fil-mod kif kienu. U il-maktur qiegħed mitwi u f'post għalih, prattikament bħalli kieku issa intemmet l-era, intemm iż-żmien li fih Ħalla huwa preżenti fit-Tempju ta' Ġerusalem. Il-maktur qiegħed fit-Tempju ta' Ġerusalem, il-maktur li jimmarka l-mewt. U issa il-ħajja ta' dejjem tinsab fil-ġisem irxuxtat, fil-ġisem imqajjem ta' Ġesu, u f'kull ħajja ta' kull Kristjan, ta' kull Nisrani hija tifsira importanti, hija tifsira kbira. San Ġwan irid jurina permezz ta' din id-deskrizzjoni illi l-ħajja illi Ġesu akkwista permezz ta' rebħa tiegħu fuq il-mewt ikkomunika lilna il-ħajja ta' Alla issa m'għandix bżonn tkun kollokata fl-ebda tempju, fl-ebda post, imma qiegħda saħansitra f'kull bniedem, f'kull Kristjan, f'kull dixxiplu, mod speċjali f'kull min iħobb lil Ġesu, fid-dixxiplu l-maħbub. U ħanidħlu għall-aħħar biċċa ta' din il-lezzju tal-lejla
dal-waqt intemmu biex nitlu għal-verb liħor. Mena għanna l-verb ta' Marija ta' Magdala li huwa blepo, tara, imbagħad tirraġuna skont l-esperjenza u xekk aħna ddeskrivejnija bħala dik il-persuna li diffiċli biex tikkonvinċija għax l-idea tagħha l-iktar importanti. Imbagħad għandna l-verb teoreo ta' Pietru. Pietru jara u jaħseb, jirrifletti, jistaqsi, jirraġuna l-bniedem u xek. Isuh il-bniedem illi iwa jipprova jemmen imma jibdejt imma dik kif hekk, imma dak jista' jkun hekk, imma għaliex hekk. Għandna nagħmluha din ta' kien jagħmilha Pietru għaliex m'għandniex nagħmlu aħna. Mela le. Kull wieħed kif edna fil-bidu għandu l-mod tiegħu ta' kif jasal biex jiltaqa' ma' Kristu l-xoxt. Għax fl-aħħar mill-aħħar il-konklużjoni ta' din il-lezzju divina twassalna biex nifmu li għalxejn Kristu qam jekk jien ma niltaqax miegħu ħaj. Għalxejn Kristu qam jekk int ma niltaqax miegħu ħaj. Ma jħalli l-ebda effett fik jekk ma niltaqax miegħu jekk ma tiltaqax miegħu ħaj. Kif jagħmel id-dixxiplu l-maħbub. Imbagħad id-dixxiplu ieħor li kien wasal l-ewwel wieħed, id-dixxiplu l-maħbub, li kien wasal l-ewwel ħdejn il-qabar, daħal u ukoll. Ra u emmen. U hawnhekk għandna verb ieħor illi juża San Ġwan biex jgħid ra. Il-verb Griek huwa oreo. Oreo. Interessanti dan il-verb għaliex għax dan il-verb ma jfissirx tara biżbajnejk. Imma jfisser tifhem skont dak li inti tafda fih, skont dak li inti temmen fih, tifhem skont il-kelma ta' Alla. Tifhem l-affarijiet minn ġewwa, tintuwixxi. Tifhem l-affarijiet mhux tant skont kif qed tara imma tmur lil minn dak li qed tara. Ħanġibilkom eżempji, ftit eżempji sempliċi ħalli niftehmu. Dan il-verb marbut ma' min iħobb. Jekk ma tħobbx, ma tistax inti tara b'dan il-mod. Mena qegħdin ħafna nies ġo kamra u xek, forsi qed nagħmlu ikla festa, mhux bħalissa żgur għax bħalissa mhux żmien li niġabru flimkien, qegħdin u hemm tarbija tibki jew tarbija f'kamra oħra jew żewġtik ma mar lilin minn dik il-kamra. Min jismaħħa dik it-tarbija tibki? Min jismaħħa? Minn dawk in-nies kollha. Ġo dak lajja, ġo dak min jismaħħa? Min jinduna bija? Min jara b'dan l-istil oreo? Min? Omma. Għaliex? Għax minn barra is-sens ta' smieħ, minn barra s-sens tal-għajnejn, minn barra is-sens tal-mess, hemm sens ieħor iktar qawwi dak il-ħin li qed jaħdem li minnu l-imħabba. Jekk inti tħobb persuna u tħobba tassew, tħobb persuna tassew, forsi il-raġel tiegħek jew il-mara tiegħek u tħobba tassew. Jekk tħobba tassew u tħalt id-dar, inti nduna jekk il-mara tiegħek daħlitx jew ma daħlitx fid-dar. Inti nduna jekk ir-raġel tiegħek daħal jew ma daħalx fid-dar. La rajtu la smajtu imma tintuwixxi. Tintuwixxi. Għaliex? Għax hemm l-imħabba. U għalhekk mhix biżżejjed l-intelligenza biex nemmnu fil-qawmin mill-imwiet, mhix biżżejjed. Mhix biżżejjed l-intelligenza biex nemmnu f'Ġesu, mhix biżżejjed. Hemm bżonn tal-imħabba. Dak li jgħid Pascal, Blaise Pascal kien filosofu Franċiż miż-żgħir ħafna, xi 40 sena. Kien jgħid li l-bniedem għandu żewġ modi ta' kif jaraf kif jifhem. Għandu l-mod tal-moħħ, tal-intelligenza, jarbel moħħu, jirraġuna imma għandu mod ieħor li iktar profond. Il-mod tal-qalb tal-imħabba. Dak li tifhem l-imħabba jgħidilna dan Blaise Pascal ħafna drabi diffiċli biex tifhmu moħħok. Jew aħjar jgħidilna Blaise Pascal li dak li tifhem moħħok tifhmu ħafna iktar fil-fond meta jintħaddem lil qalbek, meta jintħaddem l-imħabba. U allura tliet verbi għandna blepo ta' Marija ta' Magdala, għandna teoreo ta' Xmun Pietru u għandna oreo ta' Ġwanni jew aħjar tad-dixxiplu l-maħbub. Għaliex dan id-dixxiplu l-maħbub nidentifikaw ma' Ġwanni? Għax ara kif jispiċċa San Ġwan minħabba f'din is-sentenza. Meta jgħid sa dakinhar kienu għadhom ma femux l-Iskrittura. Però billi hu Ġwanni jew aħjar id-dixxiplu l-maħbub oreo, allura hu kien fehma l-Iskrittura. Meta jgħid kienu għadhom ma femux l-Iskrittura, l-awtur qed jirreferi għal Xmun Pietru u għal Marija ta' Magdala li kienet tgħid li kellu jqum mill-imwiet. Imbagħad id-dixxipli reġgħu lura
lejn daru. Naħseb li daqshekk biżejjed għal-lejla, però nittama illi din l-esperjenza ta' dawn it-tlieta, Marija ta' Magdala, Xmun Pietru u d-disċiplu li kienu ħobb Ġesu, nittama li tgħidilna xi ħaġa li kull wieħed u li kull waħda minna. Ekku nittama li dan il-qabar li huwa l-protagonista tal-festa tal-lum, dan il-qabar vojt, jalla xi darba ikollna ċans immorru Ġerusalem. Jiena kelli x-xorti li nagħmel sena sħiħa, kważi sena sħiħa, ma niżaġerax, kull filgħodu bejn il-5 ta' filgħodu u 8 u wara nofsinhar bejn l-4 u s-7 ta' wara nofsinhar u kull filgħaxija kull jum ħdejn dan il-qabar ta' Ġesu, kull jum għal kważi sena sħiħa. Għax kont inkun qiegħed disponibbli għal qrar u għad-direzzjoni spiritwali u għall-counseling hemmhekk fil-qabar. F'dik is-sena li għamilt naħseb kienet 08-09, naħseb kienet sena li għamilt hemmhekk Iżrael. Kienet grazzja kbira minn Alla. Hekk jalla mmorru ħdejn il-qabar u l-ewwel ħaġa li tara int meta toqrob lejn il-qabar tafu x'inhi? L-ewwel ħaġa li tara mhux qiegħed hawn. Issa jalla kull wieħed u kull waħda minna jasal, nittamaw li naslu bl-imħabba ta' qalbna biex nagħmlu esperjenza ta' laqa ma' Kristur xort. Illum ma tkellimniex dwar il-laqa ma' Ġesu xort, jalla kull wieħed u kull waħda minna nagħmluha fl-esperjenzi tal-ħajja tagħna kif tagħmilha Marija ta' Magdala fil-Vanġelu ta' għada. Hekk għal min ikun irid jiena se nipprova, ġifieri mhux daqshekk fit-tul, imma matul din il-ġimgħa l-ottava tal-għid forsi nagħmlu kwarta 20 minutes kull jum fit-8 dejjem f'dan il-ħin fuq il-kelma fuq il-Vanġelu. Flok li nibata miktuba nagħmlu kwarta 20 minutes kull jum fuqha sakemm il-mulejja tina s-saħħa. Nispiċċaw blinnu sabiħ bil-kant sabiħ ta' Hendil l-Alleluja. Lejl it-tajjeb lil kulħadd u lejt it-tajjeb lil kulħadd.